Il-Gvern fetaħ attakk fuq il-Kunsill tal-Ewropa wara rapport maħruġ mill-Kumitat tal-Affarijiet Legali tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill dwar il-mod mhux sodisfaċenti kif il-Gvern implementa r-rakkomandazzjonijiet tagħhom. Ir-rapporter Pieter Omtzigt f'messaġġ fuq YouTube spjega kif il-Kunsill qed jistħarreġ ħidmet il-Gvern biex jissaħħaħ is-salta tad-dritt. The Venice Commission also says quite clearly that Malta's reform process has been flawed and has been incomplete. So, from the Assembly's point of view, implementation is unsatisfactory. The rule of law situation in Malta remains deficient, especially when it comes to fighting corruption. As to the corruption scandals that arose when Mr. Muscat was Prime Minister, none, I repeat, none of these have been resolved. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet ingħataw lill-Gvern Malti mill-Kunsill tal-Ewropa anke biex tiġi żgurata ġustizzja għall-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Iżda għal dan, il-Gvern fi stqarrija surreali ħareġ jattakka riżoluzzjoni fil-Kunsill tal-Ewropa għax qal li ma tagħtix stampa ċara ta' dak li għamel il-Gvern. Iżda Omtzigt fakkar kif minn barra l-investigazzjonijiet li għamlet il-ġurnalista assassinata, hemm rapporti tal-awtoritajiet Maltin kontra l-ħasil tal-flus li wasslu għall-inkjesti maġisterjali u investigazzjonijiet mill-Pulizija li ilhom għaddejjin għal mill-lanqas 3 snin u nofs. None of these processes has produced concrete result. No one is ever charged, although a few people were recently arrested and then released. So when it comes to ending impunity for corruption, the Assembly's expectations have not been met. Implementation is entirely unsatisfactory. Fakkar ukoll kif ċerti arresti brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia waslu biss wara pressjoni mill-Pulizija Barranija fosthom il-Europol li joffrew assistenza teknika. Madankollu il-proċess bħal don weħel fil-qrati li fil-fema ta' riżoluzzjoni is-sistema ġudizzjarja hija antikwata, imħawda u inkredibilment tardiva. The allegations that the conspiracy went much further, even up to the then Prime Minister Muscat's own office, do not seem to be thoroughly investigated. And the authorities continue to refuse to cooperate with foreign police forces on international aspects of these cases. So when it comes to justice for Daphne, so far there is none. Madwar sena u nofsilu, l-Assembleja tal-Kunsill tal-Ewropa kienet għamlet numru ta' rakkomandazzjonijiet lil Roberta Bela li kienu jiffokaw fuq il-ġustizzja u li tkun eliminata l-korruzzjoni f'pajjiżna. Iżda fit-tmiem it-terminu tiegħu, il-Kumitat qal li s-sitwazzjoni f'pajjiżna għadha waħda inkwetanti ferm. The independent public inquiry into Daphne's murder, impunity for high-level criminality and threats against journalists is doing an excellent job. Unfortunately, it has been attacked by current politicians, including Prime Minister Abela and former politicians, including former Prime Minister Muscat. Għalhekk, il-Kumitat appella lill-Prim Ministru biex ma jtemx b'mod ħesrem l-inkjesta pubblika għax hekk ikun qed ixekkel ħidmieta u l-proċess ta' fejqan li tant għandu bżonn pajjiżna.